Who are we? Instruments of love? Humans who help, teach, empathize, and experience beauty. Yet, we are not perfect. We can be impatient, angry, and sad. We struggle each and every day, striving to become better persons. In all this, we are humbled. We realize we are human. We realize that it is all worth it. Seminary Vocation Center. Il-ħadd it-tajjeb. Illum 25 ta' April, ir-raba' ħadd tal-Għid, huwa wkoll il-jum dinji ta' talb għall-vokazzjonijiet. Nilqakom għal din il-Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof tal-Ċentru mill-Kappella taċ-Ċentru tal-Vokazzjonijiet fis-Seminarju tal-Virtu ir-Rabat. Waqt il-Quddiesa se jieħdu sehem ukoll saċerdoti, reliġjużi rġiel u nisa u anke seminaristi li huma responsabbli mill-ħidma vokazzjonali kif ukoll żgħażagħ oħra. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum ir-raba' ħadd tal-Għid magħruf bħala l-ħadd tar-Raj it-Tajjeb. Nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża. Is-saċerdozju huwa don sagrament li jibni l-komunità. Bħalma s-sagrament ta' żwieġ jibni l-komunità billi iwaqqaf il-Knisja fid-dar, hekk ukoll is-saċerdozju huwa sejħa għal qadi. Fid-dawl ta' dak kollu li għallimna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, fil-Vanġelu li ta' kull sena aħna naqraw fir-raba' ħadd tal-Għid. Jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba il-kelma ta' Ġesu ma smajnijiex, ta' kemm il-darba ma fittixniex. U b'mod speċjali nitolbu illum maħfra ta' dnubiet tagħna l-isfijiet u s-saċerdoti. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti Raj it-Tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox,
mulej iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema, biex aħna il-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna r-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru, mimli bl-Ispirtu Santu, wieġeb: Kapijiet tal-poplu xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġu fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fiq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel huwa hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Dan Ġesu u l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm is-salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-gbarat flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Niżik ħar tal-li weġibni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej. Alla tiegħi jillilek nkabbar. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għożża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma għarfitx lilu. Eżis, issa aħna u li Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Il-kelma tal-mulej. Jiena rajt tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili.
Miegħi magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhuwiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab u l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikriju u ma jħabbilx rasu min-naċ. Jiena r-raj it-tajjeb, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jara flili u jien nara fil-missier u għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel. Lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier għax jien nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Ħadd ma joħodili, iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' neħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq nibda billi infakkarkom fir-rakkont tal-lejl tal-miliet. L-anġlu jidher lir-rajja u jgħidilhom qed inħabbrilkom ferħ kbir. Illum fil-belt ta' Ġuda twildilkom Salvatur. Ir-rajja li kienet kategorija pjuttost mistmella emarġinata. Isiru l-ewwel nies li jisimgħu bit-twelid ta' din it-tarbija li ta' 8 ijiem semmewha Ġesu u meta kiber bħalma smajna fil-Vanġelu li għadna kemm qrajna mill-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan jassoċja ruħu, Ġesu jassoċja ruħu ma' din il-kategorija. Jiena raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb ifisser mhux biss tjubija ta' bniedem li għandu qalbu tajba kif ngħidu aħna il-Maltin, imma wkoll li għandu tjubija li tattirak. U raj li jiġbdek lejh. Mhux jiġbdek il-bot minnu, imma jiġbdek lejh bit-tjubija tiegħu, bl-imħabba tiegħu. U Ġesu jagħtina kejl tal-imħabba vera u għalhekk ifisser hu stess xi tfisser it-tjubija tiegħu meta jgħid ma jgħidx jiena r-raj biss, jgħid jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb għaliex hu tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Jagħmel differenza bejn ir-raj it-tajjeb li jagħti ħajtu u r-raj il-mikri. Mhuwiex ir-raj, in-naċ mhumiex tiegħu. Jara lupu ġej u jħalli n-naċ jaħrab. Ma jħabbilx rasu min-naċ. Għax il-mikri l-interessi tiegħu huwa li jaqla l-paga u jmur d-dar. Ġesu jinsisti fuq dan il-kontrast, din id-differenza biex jallimna li min irid ikun raj fuq ix-xbija tiegħu ma jistax jaħdem għall-interessi pastorali tiegħu, personali tiegħu. Ħafna drabi din it-traġedja tiġri fuq kull livell tas-soċjetà, anke fostna l-isfijiet u l-qassisin u r-reliġjużi, patrijiet u sorijiet. Illum iridu nħarsu lejn Ġesu u nisimgħuh mhux biss ikellimna b'fommu imma jkellimna bil-ħarsa tiegħu. Inti lest tagħti ħajtek? U jitkellem ukoll dwarna
Għax aħna parti mill-merħla u r-raj. Infatti jinsisti li jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Anki dawk li fil-Knisja nsejħulhom rajja, aħna l-isfijiet, is-saċerdoti, is-superjuri reġjużi stess, għax kulħadd huwa avdat li jagħti ħajtu għall-komunità. Nistgħu jgħidu wkoll anke l-ġenituri fil-familja għandhom sehem minn din is-sejħa li jkunu rajja ta' wliedhom. Imma hu jinsisti li hemm raj wieħed. Kull ma nagħmlu f'ismu irid iħares lejh u jwassal għandu. Min qed jismani u forsi qed jisma' wkoll fil-qalb tiegħu il-kelma u l-istedina ta' Ġesu biex jagħti ħajtu fis-saċerdozju bħala missjonarju, bħala reliġjuża. Jiena inħajru jidħol fi ħbiberija speċjali intima ma' Ġesu. Jiena ir-raj it-tajjeb, jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Dan l-arfien fil-kelma tal-Bibja huwa kelma għall-intimità. Mhux biss fiżika, imma iżjed u iżjed spiritwali. Li tħalli lil Ġesu jarfek, jiġifieri tħalli lil Ġesu iħobbok. Aħna nafu li aħna dgħajfin u nifmu li l-mulej jarafna bil-ħnina tiegħu. Il-ħarsa tiegħu fuqna hija ħarsa ta' ħnina. Min iħossu mfixkel minħabba d-nubiet tiegħu jew id-djufijiet tiegħu, jiena nagħtih kelma ta' kuraġġ, taqtax qalbek, imma tgħallem qafda fil-ħnina tal-mulej li qiegħed isejjaħlek. Il-mulej jinsisti wkoll li l-ħidma tiegħu titġib l-għaqda. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor. U huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda raj wieħed. Meta qal dan il-kliem Ġesu, aħna konna f'din il-kategorija. Aħna l-Maltin u l-Awċin. Ma konniex parti mill-poplu ludi, mill-poplu msejjaħ, imma konna diġà fil-qalb ta' Ġesu. Għandi wkoll naċ oħra. Kemm hi ħaġa sabiħa li nirrealizzaw li meta Ġesu tkellem fuq il-merħla kien qed jaħseb ukoll fina. F'tant popolazzjonijiet li ma kinux mill-poplu ludi imma kienet isejħilhom biex ikunu parti mill-merħla tiegħu, biex ikun u ir-raj tagħhom, ikun ir-raj tagħna. U allura f'dan il-ħadd tar-raj tajjeb il-mistoqsija personali, kollettiva, bħala soċjetà, bħala pajjiż, ta' min poġġuha? Irridu li l-mulej ikun ir-raj tagħna. U kull min għandu l-awtorità mill-kbir saż-żgħir, anke fil-familja, qegħdin inħadmuha bl-imħabba u bil-ħarsa kollha ħnina ta' Ġesu. Ġesu jinsisti li jagħti ħajtu bil-libertà mhux bil-fors. Imma l-libertà tiegħu hija li jobdi lill-missier. Għandi s-seta li nagħtiha ħajti, għandi s-seta li nerġa' noħodha u hekk għamel fil-ġimgħa l-kbira ta' ħajtu. F'ħatti lejt reġaħata l-ħajja tiegħu. Imma din kienet l-ordni li ħadd mingħand missieri jgħid. Mela l-imħabba ta' Ġesu l-għarfien tiegħu ifisser ukoll ubbidjenza lejn Alla. M'għandix tfixkilna din il-kelma ubbidjenza għax hija triq tal-veru ħelsien. Min qed jgħidlek x'għandek tagħmel, min qed ikellmek biex tibdel ħajtek, qed jagħmel hekk għax iħobbok. Kif tista' ma tafdax lir-raj tajjeb?
Jina nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewi tal-lina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Dan il-ħadd tar-Rajiet Tajjeb jew nitolbu ħafna għal dussija tiegħu il-Papa Franġisku, għalina l-isfijiet, għas-saċerdoti, għad-djakni tal-Knisja, għal-reliġjużi irġiel in-nisa u b'mod speċjali llum nitolbu ħafna għal-missjonari. Nitolbu għal-ħutna li qegħdin jaħdmu fl-art tal-missjoni, għal-benefatturi tal-missjoni, għal dawk li jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jgħinu biex il-Vanġelu tal-imħabba u tal-ħniena jasal fit-trufijiet tal-art kollha. Nitolbu għal kull min qiegħed fl-awtorità biex iħares lejn Ġesu jkollu l-kuraġġ u l-umiltà jagħti ħajtu. Nitolbu għaż-żgħażagħ li l-mulej qiegħed isejjaħ għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża biex ma jitfixklux minħabba d-djufija tagħhom imma jħarsu lejn il-mulej li jħenn, jagħder, jifhem u jħobb. Nitolbu għaż-żgħażagħ li l-mulej qiegħed isejħilhom għaż-żwieġ biex ma jibżgħux jidħlu għall-avventura tal-imħabba u jagħtu ħajjithom. Nitolbu għall-morda kollha tagħna u b'mod speċjali llum nitolbu għal kull min qiegħed jieħu ħsiebhom l-awtoritajiet tas-saħħa, it-tobba, in-nurses, il-health assistants, il-frontliners kollha, b'mod speċjali dawk li qed jgħinu din is-sitwazzjoni ta' pandemija madwar id-dinja biex huma jagħtu ħajjithom kif qegħdin jagħmlu b'ġenerożità. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej ir-Rajiet Tajjeb tilqaħħom fi ħdanek. Nitolbuk mulej tatina dak kollu li għandna bżonn. U tgħinna li kif tarafna inti narfu lilek aħna bl-imħabba u l-ħnina li nuru għal xulxin. Bi Kristu Sidna.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-art tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kien nitolbu it-talba għal-vokazzjonijiet. Mulej, missier ta' Sidna Ġesu Kristu, li qal li l-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit, nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għall-ħsat tiegħek. Għamel li żgħażagħ tagħna ikunu dejjem iktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla lil ġenituri bil-fidi, bl-imħabba u bl-ispirtu ta' sagrifiċċju biex joffru lil uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja ikkonsagrata lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. Mulej inti r-raj it-tajjeb tagħna, ixħed ħarsa ta' sliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm mażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa tal-ħadd mill-Kappella taċ-Ċentru tal-Vokazzjonijiet fis-Seminarju tal-Virtù. Hekk kif illum qed infakru il-jum dinji ta' talb għall-vokazzjonijiet. L-insara huma mħeġġa biex jitolbu sabiex il-mulej jgħin liż-żgħażagħ jiskopru il-pjan ta' mħabba li Alla għandu għalihom. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur il-website www.seminaryvocationcenter.mt. Infakkarkom ukoll li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbatilkom direttament id-dar matul ix-xahar ta' Mejju. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.
we? Instruments of love? Humans who help, teach, empathize, and experience beauty. Yet, we are not perfect. We can be impatient, angry, and sad. We struggle each and every day, striving to become better persons. In all this, we are humbled. We realize we are human. We realize that it is all worth it. Seminary Vocation Center.